Imħalfin u maġistrati qed iħossuhom skomdi jeżerċitaw u jħadmu l-funzjoni tagħhom. Dan meta l-Avukat Pawlu Lija, filwaqt li hu l-Avukat tal-Prim Ministru u wkoll ir-rappreżentant tal-istess Prim Ministru fil-Kummissjoni tad-Dixxilpina tal-Qrati tal-Ġustizzja. Membri fil-Bank tal-Ġudikatura li f'nofs din il-ġimgħa tkellmu b'mod konfidenzjali mal-Mument qalu li l-Gvern irnexxielu joħloq biża' fost l-imħalfin u fost il-maġistrati fil-qadi tad-doveri tagħhom. Membri tal-Ġudikatura stqarru li qed iħossuhom skomdi għax faċilment jistgħu jispiċċaw imsejħa jidhru quddiem l-istess Avukat Pawlu Lija fil-Kummissjoni tad-Dixxilpina. L-istess membri tal-Ġudikatura qalu wkoll il-Prim Ministru bħala rappreżentant tiegħu fil-Kummissjoni tad-Dixxilpina tal-Qrati messu għażel avukat ieħor u mhux lil xi ħadd b'konflitt ta' interess flagranti. U ma stqarru li anke għall-istess Pawlu Lija dan hu xenarju xejn ġust, imma qalu li dak hu x-xenarju li bħalissa qed jaħdmu fih. Xenarju mill-aktar perikolus li finalment jista' jimpinġi wkoll fuq ix-xogħol aħħari tal-Ġudikatura għaliex faċilment ikun hemm min ma jkunx irid idarras lill-istess Avukat Pawlu Lija u jiżbalja bil-konsegwenzi kollha li jiġu wara. Dan it-ħassib ikompli jżid ma' dak li nħoloq anke bitħabbir li mart it-tifel tal-istess Lija se tkun qed tinħatar maġistrat. Nomina li ma niżlet xejn tajjeb ma' kollegi fil-qrati. Uħud li tkellmu mal-Mument qalu li inutli jsiru diskussjonijiet twal fil-Kummissjoni Venezja jekk il-Gvern jibqa' dej bil-ħatriet tiegħu ta' avukati ta' età żgħira f'ċerti rwoli biex imbagħad darba jkunu lesti d-diskussjonijiet fl-istess kummissjoni jinstab li kollox hu mfassal.